Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Kunsilli lokali kollha f'Malta u Għawdex se jkunu qed jibbenefikaw minn rati baxxi ta' kirjiet fuq artijiet u proprjetajiet pubbliċi permezz ta' skema ġdida. Fil-fatt tkun xi tkun l-arti jew proprjetà mikrija mingħand l-awtorità tal-artijiet, il-massimu tal-kera li tista' titħallas ikun biss ta' 500 euro. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzoppardi u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zerafa Civelli fi ġnien il-Ġebjun fiż-Żurrieq li wkoll u wieħed mis-siti li se jgawdu mill-iskema. Il-ħlas li jagħmlu meta jkun hemm proprjetà li tiġi devoluta lil kunsilli se jkun massimu ta' 500 euro. Dan ifisser illi fil-waqt li se nagħtu aktar fakultà lil kunsilli lokali jkollhom aktar spazji bħal dawn li jkunu jistgħu jamministrawhom, però fil-ħlas li jħallsu lill-awtorità tal-artijiet dan se jkun sa massimu ta' 500 euro bekk inħallu aktar fondi fih dan il-kunsilli lokali biex bekk ikomplu jsaħħu il-ħidma tagħhom fil-lokalitajiet. Permezz ta' dan il-proċess ta' devoluzzjoni t-tmexxija ta' żona partikolari jew binja tgħaddi f'idejn il-kunsill rispettiv. Il-Ministru Zrinzo Azzoppardi rrikonoxxa li l-operat tal-kunsilli lokali iġib miegħu sfidi differenti skont id-daqs u n-natura tal-lokalità. Fid-dawl ta' din l-iskema il-kunsilli lokali se jiffrankaw eluf ta' euro. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli qalet li l-kunsilli għandhom diversi funzjonijiet fir-responsabbiltà tagħhom li jirrikjedu riżorsi varji biex jitwettqu. Spjegat kif issa l-kunsilli se jifdlilhom aktar fondi li jintużaw għal bżonnijiet tal-lokalitajiet u r-residenti tagħhom b'mod aħjar u aktar effikaċi. Aktar kunsilli lokali li se jkunu qegħdin jagħmlu użu minn din l-iskema se jkollhom aktar flus fil-bwiet tagħhom sabiex ikunu ir-residenti li jgawdu minn aktar proġetti fil-lokalitajiet tagħna.